ġejt ċejzer il-blu. Dako. Titfaw fuq il-kont ma l-oħrajn? Grazzi ħafna, wala. Għalla sakka, ma tablax kompless. Ma għandak, pala tabella ħja għalek l-izma. Rajetil, x'mennu Mark? Għadu kem ħareġ għanna duty issa. Kif nista' naqdik? U li għaw minn nis qabli ta' U le, daw mhux maġli nejja law. Għadi, għal maddum ġordan it-tifla. Grazzi. Nishtiq nishtrilu buffer, jew xejdulu insomma, dak li jpolix għal-karozza bieħ. Għax għada ħajxieħ il-nasa noħru. Ejfa, u nishtiq nuti sorpriza fil-ħodu xin jieġi. Nallet tajt li għara. Grazzi. Ja, xrija, mamma jtumur id-dam. Tal-waqt immorru sabiħ, issa kif iġibna l-affarijiet immorru, rajt. Dak. Grazzi, xandintik. Ħolda! Kulħadd jimtek malat! Imtek da malat! Jekk tagħmlu ngħidilkom ħadd ma jweġġa'. Inta ma ħorġu flus miegħek, bonu għabtejkom. Issa ħaffu id-domux! Dak il-ġoġi mamma. Int, iftaħ il-kaxxur u tejn il-flus u ħaffef id-domx. Dispjaċini ma jiena hawnhekk m'għandix flus ta' kombinazzjoni issa għadni kif ġej mill-bank. Giddieb qed tikdeb. In-nisa tejjem barra, ħassa minn diħelhom inħireġ. Ma ngħid il-ħadd minnkom diħel jew ħireġ jien. Għandek raġun ma tarnax deħlilu, ma jiena nuża l-bib ta' wara meta jkolli qagħdiet bħal di ħabib tiegħi. Tlek ħaffef iftaħ dak il-kaxxur dak il-flus. Qabel ma nagħmel xi waħda tinkiteb. Ħaffef għax ħataqbiż li.